Bormla u l-Birgu rebħu ir-regatta ta' jum il-Vittorja li saret il-ġimgħa wara nofsinhar fil-Port il-Kbir. Ix-xid se tinqasam bejn iż-żewġ timijiet għal 6 xhur kull wieħed hekk kif ġabu l-istess ammont ta' punti. Bormla rebħu x-Shield għat-22 darba fl-istorja tagħhom waqt li l-Birgu rebħu x-Shield għat-tieni darba fl-istorja. L-ewwel 6 xhur se tmur il-Birgu minħabba li ġabu l-iżjed palji waqt li fit-tieni 6 xhur ix-Shield se tkun fidej il-Bormliżi. F'kategorija A fl-ewwel post ġew Bormla u l-Birgu b'ammont totali ta' 56 punt u fit-tieni post ġew l-Isla b'26 punt. Sadanittant Bormla rebħu wkoll kategorija B b'total ta' 80 punt. Warahom ġew il-Karkara bi 48 punt u Birzabbuġa b'24 punt. Dan fil-waqt li t-tiġrija tan-nisa intrebħet mill-Birgu. Il-President ta' regatta ta' Bormla Evan Buttigieg sostna li din il-kisba hija importanti għal Bormla hekk kif issa jinsabu Shield il-bot mill-klab tal-Isla. ċessieħol klab ta' Bormla għax inti ifimni diment li vera regatta ma tantx hija mdorrija tinqasam, però insertatek il-punti għadin hemmhekk inqasmu u noriħor għal Bormla fl-aħħar mill-aħħar xorta għandna 22 plakka. Il-President ta' regatta tal-Birgu Dizma Tart għalli din ir-rebħa kienet waħda mistennija wara 39 sena. Fisser ħafna l-Birgu għax għandna marbu għal 39 years u għalina suċċess. Ix-Shield tradizzjonali ingħatat mill-Ministru għall-Isport Clifton Grima li sostna dwar l-importanza ta' dan l-isport. Huwa kruċjali sabiex nassiguraw li jkomplu nkabru dal-isport u anke nattiraw aktar żgħażagħ il għaliex meta wieħed jara fil-lokalitajiet varji illi għandek dawn il-klabs illi huma istituzzjoni marbuta propju man-natura u mal-karattru tal-istess lokalità irridu niqpaw naħdmu nirsistu sabiex iva jkollhom dejjem aktar rilevanza u għalfejn le nattiraw dejjem aktar żgħażagħ sabiex nassiguraw li di tradizzjoni sportiva tibqa' waħda ħajja u vibranti ġew pajjiżna. Din l-edizzjoni ta' regatta kienet ikkaratterizzata minn riħ qawwi tant li d-dajjes spiċċaw taħt l-ilma. Fortunatament ħadd ma weġġa f'dan l-inċident.